Guys! Saħalli messaġġ. Jaġbuha. Kull darba jitlhom messaġġ. Parteċipanti tal-Love Island. Tal-villa tagħna. Uħorġu fil-bitħa. Għalli fil-bitħa, mux fil-fire pit. Fil-bitħa. Naf, sanamlu l-lom barbitlu. Għaliex għanna loba. Yes, għandhom loba. Hashtag Alla jabata tajba, hashtag attenti. Ġifieri nista' se nara xi ħaġa u rrid naqta' minn minnkom għamel dil-biċċa xogħol? Iva, isma' dal-lob tal-Love Island tan-nekta, mhux nifintaħ. Veru. Mela, ħanibdew bl-ewwel waħda jien fis-seks annimal. Mhux ir-raġġo naħseb, ir-raġġo. Jien. Ma. Tara, annimal mis-suf tarfu. It-tieni waħda, ħanaraw. Darba mort ma' siġra. Mhux il-vini naħseb il-vini. Il-vini! Le, ta' jen vera ma narax, ma persa ġraw mara nindumna. Oh, fas. Mela jen kon noħroġ ma' waħda, ma' xabba. Tajjeb. U mbagħad ħriġt la momma. L-omma ħriġt la momma, ma skoprejt li għandha l-bużna naħajja wkoll u tajtiela wkoll. Allura, technically, jiġi illi ġenġiltila il-family tree. Tijom fazi, għaxek kiridu. Guys, għandi messaġġ, guys! Morru mal-pool għax in-nies ivvutaw u xi ħadd minnkom illum huma vulnerabbli. Hashtag vulnerabbli, hashtag Love Island. Tlaqna mal-pool! Tlaqna, guys, tlaqna! U l-persuna li se tħalli l-villa hi